min jafni jaf kemm nħu gost nitħaq u kemm nafu wkoll illi id-daħ miegħu iġib anka feelings mill-aqwa, feelings simili tal-inħossu meta aħna nagħmlu exercise regolari, meta norqdu sew tajjeb u meta nkunu qed inħossuna kif nixtiequ insomma. U illum, grazzi anka għad dan usan, xtaqgħu li jrebħukom 2 biljetti għal wieħed mix-shows tagħhom, dan ħajkun id-Dan versus Sun, tajjeb. Sempliċement kull ma tridu tagħmlu huwa li taħt dan il-video tiktbu l-kelma nitħak, jew nitħaq, eċetera, eċetera. Araw li tkun simili tal-kelma, mhux tieħdu ħafna spelling mistakes, inkella ma tirċievu xejn bażikament. Imma kull min se jwieġeb bil-kelma nitħaq, ħajrċievu messaġġ ieħor fejn intom sempliċement ħaddaħlu l-email tagħkom u min se jagħtina l-email tiegħu illi jaħdem tajjeb ħajidħol biċ-ċans illi jerbaħ dan iż-żewġ biljetti b'xejn biex imur jara lil Dan versus Sun. Niltaqgħu m'għandhomux? Tinsewx tiktbu l-kelma nitħaq hawnhekk, ħalli tkomplu titqu. Niltaqgħu.